Il-Ministru Michael Falzon ma jikkommettix ruħu dwar jekk jaqbilx mad-deċiżjoni tal-Prim Ministru Robert Abela. Deċiżjoni li permezz tagħha se jinħaffru l-multi li nataw lil dawk il-persuni li ma kinux qed jobdu l-istruzzjonijiet illi ħarġu mill-awtoritajiet tas-saħħa relatati mal-pandemija tal-COVID. Naħseb li xi ħaġa li qatt trid tiġi kkonsidrata. Pressat biex jagħtina tweġiba ċara, il-Ministru Falzon baqa' ma weġibx. Minnaħat jekk taqbel iġi ma' d-deċiżjoni li ħajkun hemm multi jinħaffru bażikament? Marja tajtek ir-risposta tiegħi, dik kienet ir-risposta tiegħi. Li kelli ngħidu għattulek, Sinjorina. Mistoqsi minn dan l-istazzjon dwar meta għandhom jiftħu iċ-Child Care Centers, anke hawn il-Ministru Falzon naqas milli jwieġeb. Ma nistax nirrispondi Child Care Centers mhumiex xi ħaġa li jaqgħu fl-ambitu ta' dan il-Ministeru. Waqt din il-konferenza tal-aħbarijiet li sart it-tnejn filgħodu ġiet imnedija t-tieni fażi tal-Positive Parenting Campaign. Fil-Jum Globali tal-Ġenituri twassal apprezzament lejn il-ġenituri kollha madwar id-dinja, filwaqt li ġiet enfasizzata l-importanza fuq trobbija pożittiva biex tifforma il-karattru tat-tfal. Bit-tema kun hemm qalu liedek, din il-kampanja se tkun ibbażata fuq kif jinelbu l-isfidi li jistgħu jiżviluppaw bejn it-tfal adolescenti u l-ġenituri tagħhom.